Inter wieħed Napoli xejn. L-lum naħseb li għamilna rebħa importantissima fil-lat ukoll ta' riżultati illi qegħdin diħlin aħna u nirrekordjaw dan il-video, apparentement jidher li wkoll il-ġirien fallew għal daqstant ġejna punt taħtom issa. Nistgħu nidwak li l-lum l-rwaj tal-logħba huwa l-bniedem illi forsi m'intawx qed taraw x'qiegħed ftit mod iżda huwa l-bniedem li tfet fuq l-isfond Samir Handanovic li llum fil-fema tiegħi naħseb li kien il-plejer tal-logħba ġab ġiex saves mill-inqas li kienu importanti u jekk illum rbaħna il-mertu żgur mhux forsi li se nteħlilu din id-darba l-daqstant proset u grazzi lil San Samir li llum nistgħu nidwekkerna xxielu isalvalna l-logħba. L-logħba li fiha rajt ħafna possess ħalli ngħidu hekk. Fl-ewwel taqsima kienet logħba ta' possess, fit-tieni taqsima rajt iżjed Napoli mill-Inter, imma mbagħad ġie dak il-penalty illi jgħid xejn insinje il-penalty kien għaliex Ospina waqqaw il-Darmian, allura f'dak il-każ il-penalty irid jingħata bil-fors. Penalty li ġie deċiż minn soltu Romelu Lukaku u mbagħad Napoli baqgħu jafsu iżda Samir Handanovic illum qal le ma tgħaddux ngħaddu aħna. Bravi ragazzi, wirja oħra importanti issa illi wkoll il-klassifika ġiet favorina l-Juventus ukoll ġew draw mal-Atalanta daqstant issa importanti li nibqgħu nippuxjaw ħalli nkomplu nżidu l-pressjoni fuq il-Milan fil-logħbiet li ġejjin. Nhar Ħadd li ġej misna l-logħba fit-tlieta ta' wara nofsinhar fil-fatt kontra Spezia. Għal-issa naqaf hawnhekk, inkitbu fuq il-medja soċjali kollha tagħna, YouTube għal video links u video logs ta' din ix-xorta, kontenut ġurnalistiku fuq Facebook u fuq is-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com. Minn u ftit ieħor ukoll intellaw l-aġġornamenti fuq il-logħbiet l-oħra tas-Serje A, il-logħbiet tal-Premier League u l-logħbiet li kellna llejla mill-William Hill kampjonati tad-darts. U segwu wkoll il-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing u Ejabet.com. Velocity għal dak li huwa Formula 1 virtuali nhar il-Ħadd ukoll ser ikollna tellieqa bejn 10 sewwieqa tagħna u 10 sewwieqa ta' kampjonat Kanadiż, segwu l-paġna tagħhom iżjed dettalji u ejabet.com għal min irid jilgħab bl-aqwa kwoti fuq diversi sports u b'mod responsabbli. Kif tlestu minn dan kollu, bħalma dejjem ngħidilkom, għamlu li xjaten tridu. Lejl tajb ħbieb.